3 ta' Diċembru San Franġisk Saverju, saċerdot, għex bejn l-1506 u l-1552. Dan il-qaddis jista' jitqies bħala wieħed mill-akbar missjonarji tal-Knisja, uħud iqabbluh mal-Apostlu San Pawl. Minħabba f'hekk ġie maħtur patrun tal-missjonijiet. Bħal missier spiritwali tiegħu Sant Ignazju minn Loyola, Franġisk kien Spanjol ta' razza Baska. Kellu f'moħħu li jagħmel isem bħala studjuż magħruf u dottur tal-filosofija. San Franġisk Saverju twieled ħdej Pamplona, Franza, fil-Kastell Xaver fis-7 ta' April. Fl-1524 daħal l-Università ta' Pariġi biex jistudja il-filosofija u ħa il-qrad mill-Kulleġġ ta' Santa Barbara. Hawn iltaqa' u sar ħabib ma' San Ignazju ta' Loyola. Ta' 28 sena ċeda għall-ideali għoljin t'Ignazju wara li kien ilu jgħix fl-istess kamra miegħu u mal-Beatu Pietru Favre fl-Università ta' Pariġi għal 4 snin. Fl-1537 San Franġisk flimkien ma' San Ignazju u 4 Ġiżwiti oħra kien ordnat saċerdot f'Venezja u sar wieħed mill-ewwel 6 kumpanni ta' San Ignazju li ħadu il-voti f'Montmartre fl-1534. San Ignazju kien jgħidlu: Franġisk, x'jiswielek li tirbaħ id-dinja kollha imbagħad titlef ruħek. Fl-1540 San Ignazju talab lil Franġisku biex imur ma' Patri Simon Rodriguez bħala l-ewwel missjonarji Ġiżwiti fl-Indja. 7 Ġiżwiti intażlu għall-missjoni, iżda fl-aħħar minuta Franġisk kellu jieħu post wieħed minnhom li ma setax jagħmel il-vjaġġ. Ix-xogħol fidejk għallu Ignazju. Franġisk kellu jħalli Ruma għal Portugal fi żmien 24 siegħa u aċċetta bil-ferħ u beda iraqqa għal tsiet qadim u suttana biex joħodhom miegħu. F'dan kollu wera faqar, sempliċità u tfittxija għar-rieda ta' Alla fl-ubbidjenza u t-talb li ikkaratterizzaw il-ħidma tiegħu fil-missjoni. Fl-1541 maħtur bħala Nunzju Apostoliku tal-Lvant, Franġisku telaq lejn l-Indja. Wara vjaġġ twil u diffikultuż li dam 13 il-xahar wasal Goa li kienet kolonja Portugiża f'Mejju tal-1542. Ħadem bla għeda matul il-kosta tal-Indja u għammet numru kbir ta' Indjani u għażam Cape Comorin, Malabar, Travancore, Malacca, Moluccas, ħdejn New Guinea u Montaj ħdejn il-Filippini. Matul l-10 snin ta' xogħol fil-missjonijiet huwa vvjaġġa fil-biċċa l-kbira tal-Lvant, imbagħad bħala nunzju papali u superjur Ġiżwita u ħalla warajh f'kull post li għadda knejjes jiffjorixxu li diversi minnhom komplew sa żminijietna. Meta kien fil-Malakka iltaqa' ma' Ġappuniż maħrub li taħ l-idea li jmur il-Ġappun. Fil-15 ta' Awwissu tas-sena 1548 daħal il-Ġappun u bl-għajnuna ta' Ġappuniżi ikkonvertiti huwa qaleb fil-Ġappuniż xi tagħlim nisrani u kien jippredika kif jista'. Dam sentej fil-Ġappun għamel madwar 2000 Ġappuniż nisrani li kellhom ikunu il-pedament tal-Knisja fil-Ġappun. Ħallihom fil-kura ta' Patri Cosmas u Fratell Ferdinandis u irritorna fl-Indja fl-1551 meta nħatar l-ewwel provinċjal tal-Ġiżwiti fl-Indja u fil-Lvant.
B'xewqa kbira li wassal l-Evanġelu fiċ-Ċina li dak iż-żmien kienet magħluqa għal barranin, Franġisku mar f'San Kain, gżira żgħira ħdejn Hong Kong, ftit il-bogħod miċ-Ċina. Imma Franġisk marat u miet bla ma laħaq irċieva s-sagramenti u mingħajr difna nisranija waqt li kien fuq il-gżira ta' San Kyan, ħdejn Hong Kong jistenna lil wieħed negozjant li wedu li kellu jdaħlu bil-moħbi fiċ-Ċina. Kien fit-3 ta' Diċembru tas-sena 1552 fl-età ta' 46 sena. 10 ġimgħat wara fetħu it-tabut u sabu li ġismu kien għadu tal-ikwale. Wara ħaduh fil-Malakka u minn hemm lejn Goa kważi sena wara mewtu fejn it-tobba iċċertifikaw li ġismu kien għadu bla mittiefes u hemm għadu miżmum fil-Knisja ta' Ġisu. San Franġisk Saverju kien iddikjarat qaddis flimkien ma' Sant Ignazju ta' Loyola fl-1662 mill-Papa Girgor 15 flimkien ma' Santa Teresa ta' Lisieux u il-patrun tal-missjonijiet. Dan li ġej huwa qari mill-ittra tas-saċerdot San Franġisk Saverju lil San Ignazju. Morna nduru l-irħula fejn joqogħdu x'insara ġodda li f'dawn l-aħħar snin ħadu s-sagramenti mqazza. F'din l-art ma sibx Portugiżi għax hi art ħawlija u fqira mill-iżjed. L-insara tal-post huma nieqsa mis-saċerdoti u ma jafux ħaġa oħra li huma nsara. Ma għandhomx min jaqdihom fit-triq ta' Alla u ma għandhomx min jallimhom il-kredu, il-missierna, is-sliema u l-kmandamenti ta' Alla. Għalhekk minn x'ħin wasalt hawn ma waqaft xejn. Dord dawra sewwa mal-irħula u għammitt it-tfal kollha li kienu għadhom bla mamudija. Għammitt għad kbir ta' trabi li kif jgħidu ma jafux x'għandha x'taqsam idejhom il-lemenija mix-xellugija. It-tfal ma kinux jitilquni qabel ma nkun għallimthom xi talba u la kienu jħalluni ngħid l-uffiċċju divin, la nikol u lanqas nistrieħ. Kont inħoss tassew li ta' minnu bħalhom hija s-saltna tas-smewiet. Għalhekk rajt li kien ikun nuqqas kbir tiegħi kieku kelli niġħdilhom ħaġa tajba bħal din li kienu jitolbuni. Bdejtilhom mill-istqarrija tal-missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u ħeġġixhom jgħidu il-kredu, il-missierna u s-sliema. Intbaħt ġden kbir għandhom, ma għandi ebda dubju li kienu jkunu nsara mill-aħjar kieku kellhom min jallimhom sewwa il-katekiżmu. F'ħafna minn dawn il-postijiet in-nies waħda iżommhom li ma jsirux insara għax ma hawnx min jagħmilhom imsara. Sikwiet jiġini f'moħħi li mmur indur mal-Universitajiet tal-Ewropa l-aktar ta' Pariġi, niġri ġirja magħhom u naqbad ngħajjad qisni wieħed iblaħ biex inqanqal lil dawk li għandhom aktar erf mill-imħabba u ngħidilhom ja ħasra kemm erwieħ minħabba nuqqas tagħkom qegħdin jibqgħu barra mis-sema u jimlew l-infern. Daqskemm huma moħħhom fil-erf daqshekk ieħor kellhom bżonn iżommu din il-ħaġa quddiem għajnejhom ħalli jkunu jistgħu jagħtu lil Alla kont tajjeb tal-erf u t-talenti li ħadu. Imma ta' bilħaq kien hemm ħafna fosthom li tqanqlu b'dan il-ħsieb, immeditaw fuq il-ħwejjeġ ta' Alla, ħabirku biex jisimgħu x'kien qiegħed jgħidilhom il-mulej ġewwa fihom, tefgħu wara spellejhom il-ġid tad-dinja u l-ġibdiet tagħha u nitaw kollhom kemm huma biex jagħmlu r-rida ta' Alla u dak li jogħġob lilu. Mhux li kienu jgħidu wkoll minn iħruhom hawn jien mulej xi tridi nagħmel, ibatni kull fejn jogħġbok imqar fl-Indja. Kristu batna u qalilna morru qalmu l-ġnus kollha. Mhux bil-fors irridu nħallu x-xtut tagħna, nistgħu nagħmlu hekk fid-dar tagħna, mal-mara, mar-raġel, mat-tfal,
fuq il-post tax-xogħol jew fil-postijiet tad-divertiment. Nagħlmu mhux biss fomna iżda wkoll bil-kidba, bl-imġiba tagħna, b'daqsxejn ta' għajnuna, nisimgħu bis-sabar, nuru li qed nagħtu każ, nagħtu ftit mill-ħin tagħna l ħaddieħor. San Franġisk ta' ħinu kollu. Int kemm qed tagħti minnek innifsek? Talba. O kbir Alla ta' dejjem, nirringrazzjawk għal qaddej tiegħek San Franġisk Saverju li jien sejjaħt biex ixandar l-Evanġelju lin-nies tal-Asja. Għajjem nitolbuk f'din u f'kull art ħabbara u evanġelisti ta' saltnatek biex il-Knisja tiegħek tipproklama il-ġid bla qis tas-Sinjur tagħha Ġesu Kristu. Nitolbuk dan bl-istess Kristu Sidna. Amen.